Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li pajjiżna għaddej minn mument delikat, perikolus u diffiċli. F'attività politika bit-tema għalik f'Ħażebbuġ il-kap nazzjonalista qal li l-preżenza fl-attivitajiet hija meħtieġa għax is-saħħa tal-poplu tirbaħ kontra dak li sejjaħ l-establishment kriminali. Wara l-fema li l-Prim Ministru ma jridx, ma jistax jew ma jaqbillux jifhem xi tfisser l-imġiba tiegħu. Qalli minkejja li t-talba tal-Oppożizzjoni fil-Parlament ġiet miċħuda il-verità se toħroġ. F'dan il-kuntest qal li l-Speaker donnu ma femx it-talba tal-Oppożizzjoni. Spjega li għalissa ma rridx jiddiskuti lil min se jitressa il-qorti imma rrid jiddiskuti dritt tal-poplu li jkun jaf x'fiha l-inkjesta. Tenna li mhux aċċettabbli li l-Prim Ministru biss ikun jaf x'fiha l-inkjesta jew jażel hu lil min jara x'fiha. Qal li l-ewwel obbligu tal-Prim Ministru huwa lejn il-poplu. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Prim Ministru huwa skjaf tal-patt imxajtan li jagħmel u jrid li l-poplu Malti jibqa' skjaf ta' dan il-patt li skontu għamel mal-kriminali u mal-frodisti. Fid-diskors tiegħu Dr. Grech irrefera l-allegazzjonijiet li Joseph Muscat għandu ordni ta' sekwestru ta' 30 miljun euro li fissira bħala 10% tal-400 miljun li qal insterqu mill-isptarijiet. Għalli jekk il-Prim Ministru se jibqa' jgranfat ma' Joseph Muscat u jibqa' jattakka lil qrati lil ġurnalisti u lil poplu fost oħrajn ikun ifisser li qed jażel il-poter, il-patt imxajtan u l-flus flok is-saħħa u d-demokrazija tal-poplu Malti Wawċi. Dr. Grech talab li l-Prim Ministru jażel għal darba l-interess nazzjonali. Dr. Grech tenna li l-inkjesta maġisterjali għandha tiġi pubblikata minnu fih għax il-poplu għandu dritt ikun jaf x'fiha u l-verità kollha biex ikun jaf min irid issa wkoll jisraq id-demokrazija.